Kien l-20 ta' Novembru ta' sena ilu meta f'pajjiżna faqqet kriżi politika bla preċedent. Dakinhar pajjiżna qamal l-aħbar li l-Forzi Armati kienu żammew lil Jorgen Fenech f'Portomaso minn fejn allegatament kien qed jipprova jaħrab permezz tal-jott tiegħu. Bil-pulizija arrestaw lil wieħed mill-akbar imprendituri ta' pajjiżna u s-sit tal-kumpanija sigrita 17 Black. Mal-jum bdiet toħroġ aktar informazzjoni li tkompli tikxef l-intriċċi wara l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, delitt brutali li nħema minn dawk l-aktar qrib ta' Kastilja. Sar magħruf illi Melvin Tewma li kien qed jissejjaħ il-middleman fl-assassinju kien qrib ħafna ta' Jorgen Fenech. L-istess Tewma kien iżżar lil Keith Schembri f'Kastilja fejn dan tal-aħħar taħ ġob fantasma. Intant mal-arrest ta' Jorgen Fenech lajta r-riżenji tal-Prim Ministru. L-Oppożizzjoni saħqet mal-ewwel il-pożizzjoni ta' Joseph Muscat ma kinitx aktar tenibbli. L-aħbar tal-arrest ta' Fenech anqlet ukoll l-għadab tas-soċjetà ċivili illi minn filgħodu bdiet issejjaħ lill-poplu biex jinżel fit-toroq u jipprotesta. L-Oppożizzjoni toħroġ mill-Parlament u quddiem l-istess bini tal-Kamra tar-Rappreżentanti dimostrazzjonijiet jinsistu biex Joseph Muscat iġorr ir-responsabbiltà politika tal-assassinju ta' Caruana Galizia. Dan il-jum, l-20 ta' Novembru 2019, kien biss il-bidu ta' ġranet sħaħ ta' tensjoni politika. Dan il-jum kien il-bidu tal-kollas ta' Muscat bil-Prim Ministru jirriżenja, b'Keith Schembri jirriżenja, Konrad Mizzi jirriżenja u eventwalment ir-riżenji ta' Chris Cardona, tal-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar u anke tal-Avukat Ġenerali